Is-siti tal-art u l-baħar li għalihom huma responsabbli Natura 2000 ser ikunu punt ta' diskussjoni fil-proġett internazzjonali Korallo. Korallo mistenni li anqal kampanja nazzjonali biex jikber l-arfin dwar is-siti ta' Natura 2000 u ser jiġu installati 4 ċentri ta' viżitaturi operati minn Heritage Malta. Dan fil-waqt li jagħti ħarsa unika lejn siti li l-pubbliku ma kellux aċċess għalihom permezz ta' realtà virtwali u esibizzjonijiet. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi l-Era Michel Piccinino tkellmet dwar kif 35% tal-ibħra Maltin ġew iddikjarati protetti u dan il-proġett ser jippromuovi tgawdija responsabbli ta' dawn is-siti. Il-Ministru José Herrera sostna li dan il-proġett se jkompli jżid l-aċċessibilità tas-siti għan-nies. L-iskop huwa illi nkattru l-awareness tal-patrimonju naturali u storiku tagħna u nagħmlu l-istess aktar aċċessibbli lin-nies. Is-Segretarju Parlamentari Stefan Zrinzo Azzoppardi qal li dan il-proġett se jsir b'investiment ta' aktar minn €1,000,000 u mistenni ħalli riżultati partikolari fosthom pjan għall-użu responsabbli tas-siti protetti. Dan l-istudju li qed jinkorpora wkoll partners minn sqallija huwa mezz kif inkomplu noħolqu aktar protezzjoni għal dak kollu li joffru l-ibħra tagħna kif ukoll illi nħarsu l-qudiem lejn aktar awareness biex in-nies ikunu jafu aktar dwar dak li jdawwarna.